2 Fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata lina, ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena il-mulej, ħanajtu bil-ferħ l-blata tas-salvazzjoni tagħna, nersqu qudiemu bana tarat il-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Flimkien Kristu l-mulej kien imġarrab u bata lina, ejjew nadurawh. Għax Alla kbir u il-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha, fidej huma l-qijan tal-art, tiegħu huma l-qċaċet tal-olijiet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata lina, ejjew nadurawh. Ejjew inqimuh u nixteħtu qudiemu arku btejna, quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa l-latana u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u min-naċ tiegħu. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata lina, ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meribaħ, bħal dak in-nar f'massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata lina, ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt nistmerlu dan in-nisel u jienet qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata lina, ejjew nadurawh. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata lina, ejjew nadurawh. Xemx divina tal-ġustizzja, intu it-trot jum ġdejt fuq artna, keċċi swiet u dlam ta' moħna, reġġa d-dawl għal ħidma xierqa. Flimkien bħalma tajtna żmien it-tajjeb imla wkoll bl-indiema l-qalbna biex tjubitek lejk id-dawwar lil ħatjin li ħnientek tader. Minnek nistennew il-grazzja biex b'takkis mill-qoħ mir-rajna ninfdu d-dejn li bieħta bejna bil-waqat u l-ħażen tagħna. Għaliex riesa il-jum tiegħek li fih seġġeddet kollox u nixtiequ nħejju ruħna għal ferħ kbir tas-saltna tiegħek. Lilek Trinità ħanina biċna fl-art il-koll nqimu, ġeddet fina l-qalbna niedma biex nannulek għanja ġdida. Amen. Kjoġobkom noqogħdu bil-qiegħda u nsibu paġna 22 għas-Salmi. Fid-dawl tiegħek u Alla naraw id-dawl. Intom ejdu fl-imkien miegħi kjoġobkom. Il-ħażen ifesfes lil ħażin f'eħ qalbu, m'hemmx biża' ta' Alla quddiem għajnejh. Għax hu jiddandan bil-fema tiegħu li Alla ma jsibx fih tija x'jistmell. Kliem fommu kollu u gideb, ma jimxix bil-għaqal, ma jagħmilx il-ġid. Fuq friexu jaħseb kif se jqarraq, triq ħażina qabad ma jwarrabx dak li hu ħażin. Mulej, sa smewiet tasal it-tieba tiegħek, sa sħab il-fedeltà tiegħek. Mola smewiet il-ġustizzja tiegħek, baħar bla qiegħ il-ħaq tiegħek. Kemm hija għażiża t-tieba tiegħek u Alla għaddel ta' ġwenħajk. Jistkennu u liet il-bnedmejn, bnedmejn u bejjem intejnhom mulej. Jiġbu bil-ġid tad-dar tiegħek, isilhom xmara ta' jena tiegħek. Għax għandek hemm il-għajn tal-ħajja, fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Żomm it-tieba tiegħek ma' min jarfek, il-ġustizzja tiegħek ma' minnu qalbu safja. Ma jersaqx għal fuqi riġel il-gburi, ma titfanix il-barra ejt il-ħażin. Hemm waqgħu dawk li jagħmlu l-ħażen,
intefgħu l-isfel u ma jistgħux iqumu. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien fid-dawl tiegħek u Alla naraw id-dawl. Mulej, kbir int u imsebbaħ tal-għaġeb u b'saħħtek. Inżġuwanja ta' tifħir lill-Alla tiegħi, Olluh u sejħu lill-ismu. Għax il-mulej u Alla li xejjen il-gwerer minn idejn l-dewwa ħelisni. Nanni lill-Alla tiegħi għanja ġdida, mulej, kbir int u imsebbaħ tal-għaġeb u b'saħħtek. Lilek jaqdu l-ħlejja kollha għax int kellimt u huma saru. Intbat l-Ispirtu tiegħek u hu għamilhom. Ħadd ma jista' jieqaf lill-leħen tiegħek. Jiteżżu l-muntanji mill-qijan tagħhom mal-ibħra, jinħall il-ġebel bħax-xama quddiemek. Imma jint tibqa' turi ħnientek ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħek. Kbir huwa għal dejjem min għandu l-biża' tal-mulej. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Insabu f'paġna 23. Paġna 23. Mulej flimkien, mulej, kbir int u imsebbaħ tal-għaġeb u b'saħħtek. Għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Popli kollha, ċabċbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Flimkien għax il-mulej l-oli u tal-biża sultan kbir fuq l-art kollha. Irrażżan il-popli taħtna u l-ġnus qiegħed taħt riġlejna. U jażlinna il-wirt tagħna, il-kburija ta' Ġakob, il-maħbub tiegħu. Tela Alla bajjat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi. Għannu lill-Alla għannu lis-sultan tagħna għannu. Għax Alla x-sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena għanja ġdida. Isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu. Jinġemgħu il-gbarat tal-popli mal-poplu ta' Alla ta' Abram. Għax ta' Alla huma l-kapijiet tal-art u fil-għolja ħafna fuq kulħadd. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Mill-ktieb tad-Deuteronomju. Min fost il-popli kollha li jinsabu fuq wiċċ l-art, lilek għażel il-mulej Alla tiegħek biex tkun il-poplu miksub tiegħu, għax ħabkom u għax ried iżomm il-ħalfa li ħalef lil missirijietkom. Kien għalhekk li l-mulej bitqawwija ħariġkom u fdiekom minn dar il-jasar, minn id il-farawn, is-sultan tal-Eġittu. Għaraf mela li l-mulej Alla tiegħek u Alla l-fidejl li jżomm għal-elf nisel il-patt u t-tieba tiegħu ma' ħbiebu u ma' dawk li jħarsu il-kmandamenti tiegħu. Nqumu bil-wifqa. Alla ħelisni mix-xibka tan-nassab. Alla ħelisni mix-xibka tan-nassab. Ibedni minn kull għerq. Mix-xibka tan-nassab. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Alla ħelisni mix-xibka tan-nassab. Sinjal irid nisel ħażin u infidil. Imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlief dak tal-profeta Ġona. Imbirek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi il-poplu tiegħu. Flimkien u waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wiegħed fl-imoddi f'fomm il-profeti għad-disin tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirietna u jiftakar fil-patt għaddejs tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef lill-Abraham missierna li jagħtina.
li meħlusin min idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li batilna mill-oli jiżjara tax-xemx tiela. Ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt, ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien Sinjal irid nisel ħażin u infidejl, imma ebda sinjal ma jingħatalu li f'dak tal-profeta Ġona. Is-Salvatur tagħna neħħa l-qadim u ġeddet kollox u ried li l-bnedmin isiru ħolqien ġdejt fih. Imberkuh u b'tama qawwija ngħidulu: Mulej ġeddidna bl-Ispiritu għaddejs tiegħek. Mulej, inti wetna sema ġdid u art ġdida. Tiqafx iġġeddidna bl-Ispiritu tiegħek biex niġu nitennew bejk għal dejjem f'Ġerusalem il-ġdida. Ħudna bħaddiema miegħek biex nimlew id-dinja bl-Ispirtu tiegħek. Ħalli l-għaqda tal-bnedmin iseħħilha iżjed tilħaq l-iskop tagħha bil-ġustizzja u l-imħabba u s-sliem. Għamel li jinwarbu minn kulas u noqqas taħsieb. Imliena bil-għaxqa tad-doni tiegħek tas-sema. Eħlisna mid-deni mulej. Tħalliniex ninġibdu mill-fruwat li nessuna il-ġejt veru. Jew eżjes nitolbu wkoll biex il-mulej jagħti l-paċi ħatiqa fil-gwerra fl-Ukranja. Propju anke l-bieraħ persuni li żaru dan il-santwarju kitbulna u talbuna biex nitolbu għalihom. Jew għalhekk flimkien niġbru dawn it-talbit tagħna u ngħidu: Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubjetna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn il-qima tal-poplu tiegħek biex aħna li qegħdin inrażnu l-ġisem u niċċaħdu mill-ħtijiet tiegħu inqawwru lir-ruħ tagħna bil-frott ta' emejjel tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lil-Alla.
għali xtrifna id-dawletijek bil-faraġ tal-qlub għalina u f'jismek eħlisna mil-sarat li ġarrabna fid-dnub Tħallasni xomu lej fuq li moddi Salni għatawdidek dajfni Una dafna midbajja taruna Sabiex nejxu għal dejjem Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Roħ Mari Bonello. Ħuti ejjew inkomplu l-mixja tagħna f'dan ir-randan qaddejs. Ejjew inkomplu niftħu qalbna ħanilqgħu il-maħfra u l-imħabba ta' dak li għalina ta' ħajtu fuq salib. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Bittiba u ħniena mulej ħares lejn il-qima tal-poplu tiegħek biex aħna li qegħdin inrażnu l-ġisem u niċċaħdu fil-ħtiġijiet tiegħu inqawwu lir-ruħ tagħna bil-frott ta' emejjel tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. In-nies ta' Niniwe reġgħu lura minn triqthom il-ħażina. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġona. F'dak iż-żmien il-kelma tal-mulej waslet lil Ġona u qallu: Qum mur f'Niniwe, il-belt il-kbira, u x'għandrila li ngħidlek jien. U Ġona qam u mar f'Niniwe kif qallu il-mulej. Issa Niniwe kienet belt kbira l-aħħar, trid 3 ijiem biex timxija. Ġona kif daħal il-belt beda ġurnata mixi ixandar u jgħid: 40 jum ieħor u Niniwe ssir ħerba. In-nies ta' Niniwe emnu falla, nidew sawma u libsu l-ixkejjer mill-kbir saż-żgħir. L-aħbar waslet għand is-sultan ta' Niniwe u qam fuq it-tron tiegħu, neħħa minn fuq il-mantel tiegħu, inkesa biex kora u intasab fuq l-irmiet. U ħarġu jxandru u jgħidu f'Niniwe: di grid tas-sultan u tal-gbarat tiegħu. La nies, la annimali, la bejjem u lanqas merħliet. Ħadd m'għandu jduq xejn u la jiraw u lanqas jixorbu ilma. U jinksew bixkejjer kemm il-bnedmin u kemm l-annimali jgħajtu b'qawwa lejn Alla u kull wieħed jerġa' lura minn triqtu l-ħażina u mill-ħsara li jagħmel bidejh. Min jaf jekk Alla jibdilux u jisobbih u jdur mill-kollha mixawla tiegħu u aħna ma nintilfux. U Alla ra x'għamlu kif reġgħu lura minn triqthom il-ħażina u Alla reġa' bdilu mid-den li qal li kien se jagħmlilhom u ma għamlux. Il-kelma tal-mulej. Għas-salmi responsorjali nwieġbu qalb maqsuma u sabina ma twarrabix o Alla. Qalb maqsuma u sabina ma twarrabix o Alla. Ikollok ħnina minni o Alla fi tjubitek,
Fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar tieti, aħsinni konni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi flimkien qalb maqsuma u sabina ma twarrabix o Alla. Oħloq fija qalb safja o Alla u spirtu qawwi ġeddet fija, la twarrabnix minn qudiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Qalb maqsuma u sabina ma twarrabix o Alla. Għax lilek ma jawġbukx is-sagrifiċċju, nofrilek vittmi maħruqa ma tilqaħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi u qalb nidma, qalb maqsuma u sabina ma twarrabix o Alla. Qalb maqsuma u sabina ma twarrabix o Alla. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Erġgħu duru lejja b'qalbkom kollha jgħid il-mulej, għax jien twajjeb u ħanin. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont Luqa. Meta il-folla tan-nies żdiedet, Ġesu qabad u qal: nisel ħażin huwa dan in-nisel, irid sinjal, imma ebda sinjal ma jingħataluh li fis-sinjal ta' Ġona. Għax bħalma Ġona sar sinjal għan-nies ta' Nineve, hekk isir bin il-bniedem għal dan in-nisel. F'jum il-ħaq, is-sultana ta' nofsinhar tqum man-nies ta' dan in-nisel u tikkundannahom għax ġiet mit-truf tal-ard biex tisma' l-għerf ta' Salamun. U waraw li hawnhekk hawn min hu aqwa minn Salamun. F'jum il-ħaq, in-nies ta' Nineve għad iqumu ma' dan in-nisel u jikkundannawh għax huma nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona. U waraw li hawnhekk hawn min hu aqwa minn Ġona. Il-kelma tal-mulej. F'dawn il-ġranet tar-Randan eżies qegħdin nirriflettu fuq il-kelmiet tas-salm li aħna ngħidu ta' kuljum. U għalhekk it-talba tal-lum, is-salm li jedna xitlabnieh il-Alla li din għandha tkun ukoll iċ-ċertezza tagħna li Alla qalb maqsuma u sobina ma jwarrabix. Qalb maqsuma u sobina ma jwarrabix u Alla. Alla dan li jitlob minna, li narfu n-nuqqasijiet tagħna. Kemm hu faċli jowx. Ħafna drabi nintebħu nimpuntaw subajna fuq in-nuqqasijiet ta' ħutna, fuq tal-oħrajn. Imbagħad m'iniex kapaċi nħares lejja nnifsi u naraf in-nuqqasijiet tiegħi. Dan li qed jitlobna f'dan ir-Randan. Il-mulej Alla għandu idejh miftuħa, qalbu miftuħa biex jagħtina l-ħniena tiegħu. Imma qed jitlob minna bħal mamlu n-nies anke ta' Ninive li nindmu, li narfu l-iżbal tagħna, li naraf il-ħtija li jiena għandi u nitolbu maħfra. Mhux ta' bxejn Ġesu jieħodha kontra n-nies ta' żmienu li għal kontrarju għan-nies ta' żmien Ġona, dawn wara l-predikazzjoni hekk jispiċċa l-Vanġelu huma nidmu wara il-predikazzjoni ta' Ġona. U waraw hawnhekk hawn min huwa aqwa minn Ġona. Hekk jispiċċa l-Vanġelu tal-lum.
kemm pried kismajna. Qed inħalluhom jagħmlu effett fina, jew sempliċement minn widna jidħlu u minn l-oħra joħorġu. Nkunu qegħdin nagħmlu eżiż kif għamlu n-nies fi żmien Ġesu. Kienu jisimgħu l-Ġesu imma l-kelma tiegħu ma laqgħuhiex. U għalhekk baqgħu fid-dnubhom, baqgħu fil-fraġilità tagħhom. Lilna wkoll f'dawn iż-żminijiet tar-randan propju anke llum ħanibdew kull nhar terba. Wara l-qudiesa dritt ikollna mument qasir fejn aħna nirriflettu u nisemgħu u nimmeditaw il-kelma ta' Ġesu għalina. Ejjew nitolbu biex din il-kelma ta' Ġesu lilna tibdlilna l-qalbna biex nitolbuh u ngħidulu tassew qalb maqsuma u sobina int ma twarrabiex u Alla. Jeħuti jinresqu it-talbiet tagħna b'qalb niedma konxi tan-nuqqasijiet tagħna imma qalb miftuħa biex tilqa' l-ħniena ta' Alla. Ngħidulu qawwi mulej il-ħajja tal-poplu tiegħek. Qawwi mulej il-ħajja tal-poplu tiegħek. Għall-Knisja biex qatt ma tieqaf tikkonverti mill-Evanġelju u x-xandar il-ħniena tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Nitolbu għal politiċi fid-dinja, partikolarment f'dan iż-żmien partikolari, sabiex jaħdmu verament għal paċi dejjema fl-Ukranja. Nitolbu mulej il-ħajja tal-poplu tiegħek. Nitolbu biex il-miġġa tal-Papa Franġisku fostna tlaqqana mal-ħniena u l-imħabba ta' Kristu u tenna naħfru u nħobbu lil xulxin bħal aħwa u liet missier wieħed. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż nitolbuk mulej biex tkompli tbierek permezz ta' Omna Marija il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Ftakar mulej fl-imħabba u t-tiba tiegħek għax il-ħniena tiegħek lejna bla tarf, eħlisna minn kull ħażen u għatina qalb niedba u sabina għax int ma twarrabiex u Alla, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Hennalina mulej, hennalina, hennalina mulej, hennalina. Lejk mulej nollu lub na jismana, għalix fiki tamajna finniket. Hennalina mulej, hennalina. So benin midnubit tal-imorti, nitolbuk trotti l-mafra tal-ħsara. Hennalina mulej, hennalina. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mill-frott li inti tajtna mulej, aħna ġibna dawn l-offerti biex nikkonsagrawhom lill-ismek. Bħalma inti tibdilhom għalina f'sagrament, hekk ukoll l-għamel li jkun għalina fejqan għal dejjem bi Kristu siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis,
Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int ridna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb, ħalli jekk aħna midinbin inrażnu fina id-drawwiet ħżiena u ngħinu lil ħutna li huma fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja blaqat tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennu. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorija tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerreta għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana jent u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mill-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu għal paċi fostna fid-dinja. Billi l-mulej Ġesu ngħidulu ħatiġi s-saltna tiegħek li hija saltna ta' paċi, ta' maħfra u sliem. U għalhekk ngħidu: missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun idri ħobżna ta' kuljum għatina llum. Bħalma naħfru li minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet.
Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. La tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u l-għaqda li jint trid fija, jint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħin-nagħlin. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Għad qarbin eżies issa nitlobkom tersqu lejn l-oqrob saċerdot, però meta nitelgħu dejjem fil-lira waħda u fl-istess ħin inħeġġitkom biex iżommu ftit distanza, ma nitelgħux inrossu fuq xulxin. Ħalli nkomplu nirrispettaw il-xulxin biex dejn il-pandemija bil-mod tispiċċa minn fostna. Għalhekk inħeġġitkom nitilgħu b'ċertu qima u nżommu anke id-distanzi bejnietna. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma tal-bi kun ħanin. Soba kbira b'qalbi milikitha, għal dnubieti wisħefni. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għadwan zid, iżdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrid. Twissietek kolla mħabba, bahar dija ta' kull ġid. Taħt riġlejjar fis pal-kiku ma konċ tiegħi tissir. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżdan hobbok qalbi kollha, ħajti kollha jina rrid. Lilek għajn talena kollha, sita kollox jinwarrab. Biex jaħasra jissil fruħa, flok tjubitek jinġarrab. Henna li, o Ġesu,
skur att man zid izdan hobbok qalbi kolla haydi kolla yinarrit Allah tiye samhartek al wiskif ramas halib وقتي قيدي سمي فالبق بوزات هابي هنا ليها او جسو سكور اتمن زيد izdan hobbok qalbi kolla haydi kolla yinarrit Għal bniedma u sobina int ma twarrabiex u Alla. Nitolbu. Inti qatt ma tieqaf titmana u Alla bil-kelma u bis-sagramenti tiegħek. Għamel nitolbuk li dan li kell qaddis li tatina iġibilna il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Fakkarkom li jissa dritt wara l-qudiesa se jirikolna meditazzjoni qasira għal dan iż-żmien tar-Randan. Inħeġġiġkom biex tibqgħu għaw ħalli inħallu l-kelma t'Alla tinżera f'qalbna sabiex timbet u tagħti l-frott. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Jew nitolbu lil Marija ngħidu t-tlieta Avamarijiet biex din il-kelma li sejrin nisimgħu f'dawn il-ġranet tnissel tassew fina il-preżenza ħajja ta' Kristu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Imbierku il-mulej, nroddu ħajr lillah. Madonna ta' Pinu, ometana l-Maltin, għafdarek ġenana, għaxin tilqana. Madonna ta' Pinu, u dimek herqana, ġenana nitolbu biex tfittex tismana, biex tfittex tismana.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi Mulej tal-li tajtna din l-istedina li aħna hawn fismek ninġabru illum. Għatina Mulej, inti li wetna li fejn hemm 2 jew 3 miġburin fismek inti tkun f'nofshom. Għatina l-grazzja li nidixxernu l-preżenza tiegħek għas-seb tal-Omm Qazza tiegħek. Int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Meta aħna nipritkaw l-eżerċizzi mqazza, meta aħna nimxu din il-mixja, ir-riflessjoni tagħna dejjem tkun marbuta ma' dan iż-żmien li qegħdin ngħixu, ma' żmien tar-Randan, mal-passjoni ta' Ġesu, mhux hekk. Imma jien ma stajtx ma nitlaqx billi il-ħsieb tiegħi li nixtieq naqsam magħkom illum minn dan is-santwarju li huwa tant għażiż għalina li jixħed il-preżenza ta' Marija ma xtaqx ma nitlaqx billi impoġġu kollox taħt id-del, taħt il-mant, taħt id-del tagħha. U l-ewwel ħaġa li jekk laqtitni kienet ir-riżonanza. Kienet kemm huma marbutin ma' xulxejn, kemm huma fuq l-istess wavelength biex niftehmu. Kemm huma f'sintonija. Żewġ episodji li jimmarkaw il-ħajja ta' Marija u l-ħajja ta' Ġesu. Kemm hemm xeb bejn it-tħabbira tal-Anġlu lil Marija u l-wafqa ta' Ġesu fl-Ort tal-Ġetsemani. Ejja nidħlu għal dawn l-eżerċizzi, mqazza, billi nifqu f'dawn iż-żewġ momenti jew aħjar f'dan il-moment. Marija daħlet, l-Anġlu daħal għand Marija. Ġesu ħareġ fil-Ort tal-Ġetsemani u aħna npoġġu lilna hemmhekk preżenti. Kemm hemm sintonija fil-kelmiet iżda mhux kif irrid jien, iżda kif trid int. Mal-kelmiet ħajsir minni skont kelmtek. Ġesu daħal fid-deżert. Hekk rajna fil-Vanġelu tal-ħadd li għadda, Ġesu qabel il-ministeru tiegħu ħareġ fid-deżert u issa fl-aħħar sigħat ta' ħajtu jerġa' jidħol f'dak id-deżert ta' tentazzjoni, ta' tiġrib. Jerġa' jaffaċċja l-istess serpent. U Marija titħawwad quddiem il-kelmiet tal-Anġlu. Ġesu daħal fid-deżert, Ġesu ħareġ mill-sigurtà tal-belt u ħareġ lejn il-ġnien tal-Ġetsemani għal mument tal-verità biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Ifraħ Marija
mimlija bil-grazzja. Alla l-Anġlu. Marija hija dik mimlija bil-grazzja. Ġesu kif naraw fil-Vanġelu ta' Mark huwa bħal dak il-vażett tal-fwieħa tan-nard pur li se jiġi miksur fuq is-salib biex minnu tinxteret kull fwieħa, kull grazzja fuq grazzja. Tridu tħarsu lejn il-ġilju safi li fl-ikonografija dejjem jiġi rrappreżentat f'idejn l-Anġlu, jew ma' ġenb il-Madonna, jew f'idejja. Tridu tħarsu lejn dan il-ġilju safi li jirrappreżenta il-safa ta' Marija, ħarsu lejn il-fjoritura li kollha l-ewda tas-salib u hemmhekk intom tilħu il-ġilju safi ta' Omna Marija. Imberkin dawk ta' qalbhom safja għax jaraw lill-Alla. Imberkin dawk li jissaffew għax fil-ġisem ta' Kristu mal-ġisem ta' Kristu bil-ġisem ta' Kristu ġew imsoffija għax indilku b'dik il-fwieħa tan-nard. Indilku b'dik il-fwieħa tan-nard kif inkiser dak il-vażett, kif iċċartet dik il-portiera tat-tempju u għalhekk għaxraw il-wiċċ ta' Alla. Ma jint li ġejt midlub b'din il-fwieħa li l-għajnejn tiegħek ġew imsoffijin. Ejja għalhekk nidħlu għal dawn l-eżerċizzi. B'qalbna kuraġġjuża mimlija tama. Ma nibżewx, la tibżax Marija, għax int sibt grazzja quddiem Alla. La tibżewx intom li intom imtlejtu bil-grazzja tal-Alla. La tibżewx titkissru ma dak il-vażett u bħal dak il-vażett biex intom illum tfuħu bil-fwieħa tal-grazzja u twasslu din il-fwieħa kull fejn hemm bżonn. La tibżewx tiċċartu intom bħal dik il-portiera biex intom issiru s-sinjal tal-preżenza ta' Alla, tal-għaqda ta' Alla mill-ġdid mal-bnedmin permezz ta' dak il-ġilju tas-safa, permezz tas-salib. It-ħabbira tal-Anġlu lil Marija isa id-daqqa ta' tromba tal-ġudizzju tal-aħħar ta' żminijiet. Din kienet it-ħabbira tal-Anġlu. It-ħabbira tal-miġġa tas-Sultan bil-glorja kollha tiegħu fuq it-tron qaddis tiegħu is-salib imqaddes li ħajjifret in-naċ mill-mos. Imma aħna nistgħu nifirħu quddiem it-tron tal-ġudizzju, quddiem il-ġilju tas-safa, quddiem l-għowda tas-serb fid-deżert li bih ġejna mfejqin, li bih ħaniġu imsoffijin. Għax aħna rċivejna d-duwa. Id-duwa li bija Marija sa minn qabel il-ħolqien ġiet preservata minn kull tinġis. Għalhekk hija ħinja, għalhekk aħna ħenjin. Għaliex ġejna ġġudikati bħala imbirka minn missieri.
Għalhekk ġejna ġġudikati u majta ejjew għandi intom ta' qalbkom ħelwa u għumli. Ejjew għandi intom ta' qalbkom safja. Għax aħna għandna bwirt l-art. Aħna il-werrieta tal-art ġdida. Aħna il-werrieta ta' 8 jum. Intom li qed tħallu li l-Alla isaffi l-qalb tagħkom biex minna ma joħroġ iktar u ħażen u dnub. U l-lista kollha li jagħmel Ġesu meta kienet jitkellem lil Fariżej fuq il-purifikazzjoni għax dak li jtebba jiġmi l-qalb tal-bniedem, issa għax intom intrabattu ma dik l-istess sejfa ta' Marija li hija marbuta ma l-istess sejfa ta' Ġesu sa mill-eternità li dwiet fil-ġnien tal-Ġetsemani quddiem is-salib li kien se jitħabba bih, intom issa tistgħu tweldu f'qalbkom lil Kristu. Intom issa ħatweldu fl-azzjoni tagħkom lil dak li ħajsalvakom. Għax bikom ħatweldu biex isalva lill-oħrajn. Għalhekk quddiem it-tron tal-ġudizzju l-mulej jgħid: kont bil-ġuħ u tmajtuni. Għax intom tmajtu b'dak li xebbakom, b'dak li jirċivejtu fl-abbundanza. Mhux sempliċement tajt minn dak li kelli żajjed biex tajt għal-mument il-ġuħ ta' xi ħadd. Intom li ġejtu msejħin għall-ikla eterna ta' 8 jum fl-art il-ġdida. Intom li ġejtu msejħin għal din l-ikla li taqta l-vera ġuħ. Għal-frotta duwa kontra l-frotta ta' supervja tal-bniedem, ta' dik is-siġra tal-fjoritura tas-salib. Intom li ġejtu mistiedna biex issiru ħaġa waħda minn Kristu minn fuq dal-artal imqaddes, u intom li qed issiru dak li qed tieklu, intom talfu il-ġnuż bl-istess preżenza li lilkom qiegħda timlilkom il-qalb tagħkom. Għal din il-glorja ġejna msejħin, għal din is-sbuħija aħna ġejna msejħin biex nuru. La tifqux issiru ħobs, la tifqux titkissru bħal dak il-vażett biex talfu minkom infuskom bil-ħajja tagħkom, bil-preżenza tagħkom fil-ħajja ta' kuljum lil dawk kollha li Alla bi grazzja jibatilhom lilkom biex intkom hemmhekk taqsmu magħhom il-ħobs, taqsmu magħhom il-ħajja tagħkom, taqsmu dak li intom, għax m'intomx iżjed intom imma Kristu jgħix fikom billi wassalkom għall-ogħla sbuħija tagħkom għal dak li ġejtu msejħin għalih. Din hija sbuħija tagħna li rridu niskopru f'dan id-deżert tal-ħajja tagħna li noħorġu fih fir-randan. Għax kont bilaċċu sqejtuni. Intom li xrobtu mill-ilma ħaj li jaqtalaċ li Ġesu semma wiegħed lis-Sammaritana. Tibżewx minn fejn jaħbad il-bastun ta' Mosè mal-ġebla tal-qalb tagħna. Minn fejn tinfetaħ il-ferita, minn fejn jitnixxi d-demm hemmhekk għax tpoġġiet l-imħabba ta' Kristu fina, hemmhekk għax qed inħallu lil Kristu jbiddel il-qalb tagħna minn qalb tal-ġebel f'qalb tal-laħam, minn hemmhekk mid-daw li jidda fil-pjagi ta' Kristu imsallab u irxoxt
li saru x-xhieda tal-qawmien minn hemmhekk. Minn hemmhekk joħorġu minnkom ejjun ta' ilma ġieri. La tibżewx twaslu dan l-ilma fejn għadu deżert li jwaħħax, fejn hemm l-għaġġ tal-verità, l-għaġġ tal-imħabba, l-għaġġ tat-tama. La tibżax għall-anġlu lil Marija, la tibżax għax inti ġejt imsoffi minn dan il-ġilju safi, mill-fjoritura tas-salib, la tibżax għax illum inti qed tiġi mibewt, inti llum qed tiġi mibewta biex taqta' l-għaġġ tad-dinja. Dan mhux kliem sabiħ li ma jfisser xejn. Dan jintona, iwassal għall-istess armonija, għall-istess risonanza. Il-ħajja tagħna ta' kuljum ma' dik l-istess risonanza, ma' l-istess armonija, dik l-għamel minni skont kelmtek, ma' dik imma mhux kif irrid jien iżda kif trid int. Ma' dik il-kelma eterna li għalija ġejna maħluqa, li bija qed inħobbu, li magħha qed ngħixu. Għax konteri u libbistuni. Aħna li ġejna mnezza mill-libsa tal-ġmil tal-glorja li ġejna maħluqa għalija fil-ġnien tal-Eden biex ilbisna il-weraq u bi grazzja Alla libbisna l-ġlud. Issa fi Kristu erġajtu riċivejtu dik l-istess libsa. Imma din mhix libsa li aħna bħala Knisja ġejna imlibsa biex inġorru fuqna biss, imma biex bija inlibsu l-ħaddieħor. Din il-libsa ta' Kristu taħt is-salib, il-Knisja mqazza li ma ċartuwiex saħansitra s-soldati. Iċċarratiex int illum bil-ġudizzju tiegħek. Laqda fil-Knisja, laqda fil-parroċċi tagħna, laqda tagħna mal-Papa, laqda tagħna mal-isfqijiet hija imqazza. U jeħtieġ li nipproteġuha saħansitra bit-tixrid tad-demm jekk għandna bżonn. Għax din hija x-xhieda tal-preżenza ta' Alla, hija x-xhieda tal-grazzja tal-fwieħa li aħna rċivejna fi Kristu ġejna mlibsin biha. M'hemm ħadd li jweri li l-aktar ħaġa li għandu bżonn mhuwiex li jitgħatta b'din il-libsa li aħna arġajna irċivejna fi Kristu. Marija ġiet ippreparata biex tinseġ din il-libsa. Nisġita bl-umanità tagħha fil-ġuf tagħha din il-libsa. Din il-libsa bl-istess ikel u bl-istess xorb, bl-istess silma fil-Magħmudija ġejna mlibsejn aħna. Din il-libsa li bdiet tintnixxeġ mill-ġuf ta' Marija fl-umanità tagħha għadha ħajja llum fikom. Iċċartuwiex għax hija x-xhieda tar-rabta tagħkom ma' dak li jibqa' dejjem. Hija x-xhieda tal-ġmil tagħkom. Iċċartuwiex fikom infuskom bid-dnub. Tħammġuwiex il-libsa bajda tal-Magħmudija. X'hemm isbaħ milli turi il-verità tal-imħabba unika ta' Kristu. Ma turijiex bil-kliem, ma turijiex bil-mod ta' kif tippretka, turija bil-ħajja ta' kuljum kif iġġor fuqek din il-libsa. Din il-libsa li aħna ġejna msejħin, il-libsu bija mill-ġdid l-umanità ferita. Imma li issa fi Kristu aħna rridu nilbsu bija u aħna qed indewwu b'dak l-ingwent, b'dak in-nar tpur.
li l-Knisja qiegħda illum terġa' ddewwi fina billi tidlek din il-grazzja permezz tas-sakramenti mal-istess membra tal-ġisem ta' Kristu li aħna. Kont barrani u ilqajtuni. Xturi meta tilqa' lil xi ħadd? Fejn qed tilqa' lil barrani? Għax jiswa li ddaħħal il-barrani f'kamartek imma mbagħad tħallih il-barra mill-bib ta' qalbek. Minu l-barrani? L-ewwel barrani quddiem il-barrani huwa jien. Għax fli nilqa' l-barrani qiegħed nixhed jekk jien ġejt imsejjaħ biex nidħol f'dari fl-ard ġdida u smewwiet ġodda. Li tilqa' l-barrani huwa li tidħol fit-8 jum. Għax intom li tgħixu f'artijiet differenti fid-dinja imma m'intomx tad-dinja intom ta' Kristu. Dawn huma l-artijiet ġodda. Hemmhekk ġejtu msejħin biex tgħixu intom. Dan huwa r-randan li jerġa' jagħmilni barrani biex jien ma nibqax barrani u ma nħallix lil dawk ta' madwari li minn għalihom forsi jgħixu fil-palazzi huma barranin aktar minni. Għax qed tixed int b'dik il-libsa li ġor fuqek. Għax qed titma' int minn dak l-istess ikel li jżomm ħaj. Għax qed tisqi int b'dak l-istess silma li nixxa mill-kustat ta' Kristu, dawk l-istess sejjun li jaqtew il-vera għaċ. Għax kont marit u ġejtu tarawni. Tibżax twassal il-ħarsa ta' Kristu fuq kull forma ta' mart madwarek. Tibżax tħalli l-ħarsa ta' Kristu iżżur il-mart tiegħek. Tibżax tkun dik il-portiera li għax iċċarted bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, dak il-vażett li jinkisser bi Kristu ma' Kristu fi Kristu u li minnu issa tnixxi din il-fwieqa tasal bejk dik il-ħarsa tal-ħniena ta' Alla li ħarset fuq l-umanità meta fil-ġuf ta' Marija tnissel liben Alla u sar bniedem. La tibżax tkun il-ħarsa ta' Kristu li minn fuq it-tron tal-ġudizzju tiegħu issa qed jiġġudika l-umanità għall-glorja miegħu għax int qed tażlu fl-umanità. La tibżax iżżur il-mart. Għax meta tfejja int tfieq. Ħafna drabi meta aħna fil-ħajja tagħna naraw l-affarijiet il-barra minna u ma nindunawx li dak li tant iwaħħaxna fl-oħrajn forsi daqshekk iwaħħaxna għax b'xi mod jew ieħor doqna l-kruwa tiegħu u ħalla traċċa fina. Hemmhekk fil-fond tal-qalb tiegħek fejn lanqas id-dawl ma trid li jasal għax int ma tiżżardax tħares hemmhekk. Hemmhekk irid jasal meta inti toħroġ fid-deżert tidħol fil-fond tal-qalb, hemmhekk irid jasal id-dawl tal-kurċifiss irxoxt. Dawk il-pjagi li bil-ħarsa tal-ħniena tiegħu, bil-ħarsa tal-ħniena tiegħu permezz tiegħek għal ħadd ieħor. Minn sinjal tal-mewt iridu jsiru x-xhieda tal-qawmien. Għalhekk kont marit u ġejtu żżuruni biex intom twasslu id-dawl tal-qawmien. Biex intom tkunu x-xhieda ta' dak id-dawl, araw il-pjagi tiegħi. Poġġi jdejk fuq il-kustat tiegħi. Aħna l-pjagi rridu nħassruhom, irridu nattuhom, irridu naħbuhom, il-mart tagħna hekk irridu nagħmlulu u fis-soċjetà ħafna drabi nagħmlu l-istess, dak li jkerraħna, dak li jqażżiżna, dak li jbeżżana, nażlu li ma narawx.
Imma huwa dak il-mart li jagħti jrid ikun ix-xhieda tal-qawmien għax bik Kristu mar iżuru. Kont fil-ħabs u ġejtu tarawni. Tibżewx. Intom li ksibtu l-libertà fi Kristu tarfu bl-istess libertà li ġejtu maħluqin għalija, li ġejtu li qegħdin tgħixu issa li qegħdin tiġdu għalija. Għax fi Kristu is-salib qegħdin iġġerruh, ix-xkiel ta' dnub għadu itaqqalna, imma fi Kristu il-madma sar ħafif. Fi Kristu dak li jxekkilna bil-mod il-mod għax qegħdin nintniżġu mal-istess niżġa li bdiet fil-ġuf ta' Marija, qegħdin ninħallu minn dak kollu li ma jħallinix fl-istess xebħ ta' dak li qegħdin nieħdu ta' Kristu. U ħadd ma jsalva waħdu. Xogħolok hu li tmur fejn hemm ix-xkiel ma saqajn in-nies. Xogħolok hu li tixhed il-ħelsien. Xogħolok hu li ġġib dan il-ħelsien. Jiena ħanieqaf hawnhekk allum. Ejja nħallu dawn il-kelmiet, dawn il-ħsibijiet jinżlu fil-fond tal-qalb tagħna. Tibżewx tiltaqgħu fil-kamra ta' ġewwa ma' Alla. Tibżewx tħobbu s-silenzju. Kunu nies silenzjużi, isimgħu l-quddiesa bis-silenzju tal-qalb. Ersqu lejn il-ħajja, lejn iċ-ċirkustanzi li tkunu fihom bis-silenzju li fih tidwi dik il-kelma. Dik il-kelma li tniġu minsuġa magħha. Ħallu fejn hemm il-feriti tagħkom, jiġi qudiemkom fis-silenzju, tibżewx minnu. Tibżewx minn dak li ma tridux tkunu. Għax hemmhekk fil-kamra ta' ġewwa fl-istess ħin tistgħu tħarsu lejn dak li qed jagħmilkom bħalu. U aktar ma tikkontemplaw il-wiċċ tiegħu, aktar tieħdu x-xebħ tiegħu. Għalhekk l-iva tagħkom tkun bħal l-iva ta' Marija, għax mibnija kollha kemm hi fuq l-iva eterna li hi Kristu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.